L-effettività tal-Gvern Malti f'dik li qisaltna ta' dritt u kontroll tal-korruzzjoni hija aħjar mill-medja ta' dawk li skont l-Aġenzija ta' Klassifikazzjoni tal-Kreditu Moody's ukoll huma fi klassi A. Moody's qalet dan fl-aħħar rapport dwar pajjiżna li mhux biss innota s-suċċess ekonomiku iżda rrefera wkoll għal fatt li pajjiżna jħaddan istituzzjonijiet mill-aktar b'saħħithom. Saħansitra tinnota kif Malta tikseb punti tajbin fl-indikaturi tal-governanza madwar id-dinja. Dan kollu qed iwassal biex Malta tkompli tikseb riżultati tajbin fl-ekonomija. Fir-rapport tagħha Moody's innotat kif wara li fl-2015 l-ekonomija Maltija qabżet sewwa l-aspettattivi, din is-sena xorta ser ikun hemm tkabbir qawwi ta' madwar 4%. Xi ħaġa li tispikka ma' pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea, tant li r-rapport jinnota kemm Malta hi b'saħħitha meta mqabbla mal-oħrajn. It-tkabbir ekonomiku se jkun jirrifletti żieda oħra fid-domanda domestika u l-investiment. L-esperti ta' Moody's jgħidu li l-konsum privat żdied sew mill-2014 u dan minħabba diversi fatturi fosthom it-tariffi tal-enerġija u n-nuqqas ta' qatt. Ir-rapport isostni preċiżament hekk. Since 2014, private consumption has benefited from a range of factors such as income tax cuts, lower oil prices and reduced electricity tariffs, low unemployment and associated wage increases. Ir-rapport jinnota wkoll kemm żdied l-investiment kemm fil-qasam tal-enerġija, fil-kostruzzjoni u kif ukoll permezz ta' użu aħjar ta' fondi Ewropej. L-esperti tal-Moody's jgħidu li r-riformi li seħħew fil-qasam tal-enerġija waslu biex l-Ene Malta irnexxiela tagħmel profit fl-2015 wara diversi snin u filwaqt li ħallset parti mid-diversi djuni li kellha xorta żiedet il-likwidità tagħha b'6 darbiet. Dan f'kuntest ta' roħs fit-tariffi li poġġa 80 miljun euro fil-bwiet tal-familji u n-negozji. Fl-istess ħin ir-rapport ta' Moody's jinnota li grazzi għat-tnaqqis fid-deficit fiskali sal-2017 il-pis tad-dejn nazzjonali ser jonqos taħt is-60% tal-ġid nazzjonali wara li kien anke laħaq 70% fl-2011. L-esperti ta' Moody's jinnotaw ukoll is-suċċess tal-Gvern fil-kamp tas-servizzi soċjali, fejn il-miżuri li ttieħdu waslu biex 2000 żagħżugħ m'għadhomx fuq il-benefiċċji. Quddiem dawn ir-riżultati pożittivi, reaġixxa b'sodisfazzjon il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna, li nnota wkoll li dan huwa r-riżultat ta' ħidmet il-Gvern f'bosta oqsma.